Il-vot tal-bira fil-House of Commons u vot ta' tħassib kbir, u għalhekk il-Gvern Malti għandu jipprepara sew għal kull eventwalità. Qal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet Ewropej David Stellini wara l-vot li fih il-Parlament Ingliż reġa' ċaħad il-ftehim li laħqet Theresa May mal-Unjoni Ewropea. Ir-Renju Unit huwa stabbilit li joħroġ mill-Unjoni Ewropea fid-29 ta' Marzu. David Stellini sostna li din mhix aħbar tajba għal Malta u wisq iktar għall-Ewropa u għar-Renju Unit. Huwa fakkar li llejla se jittieħed vot ieħor bit-tama li l-Ingliżi ma jħallux l-Unjoni Ewropea fix-xenarju ta' no deal. Ebda ftehim jista' jkollu effett dejjemi anke fuq pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista kemm il-darba insista mal-Gvern sabiex ikun ippreparat għal din l-eventwalità. Ta' tħassib partikolari is-sitwazzjoni tal-Maltin li jgħixu fl-Iskozja. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil dawn il-Maltin madwar 9,800 ruħ għadha ma rċevit l-ebda informazzjoni min-naħa tal-Gvern dwar se jiġri f'każ ta' no deal. Kien il-biraħ filgħaxija meta d-deputati fil-Parlament tar-Renju Unit għat-tieni darba ivvutaw biex ma jaċċettawx il-ftehim għal Brexit li l-Prim Ministru Theresa May kienet laħqet xhur ilu mal-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel kummenti wara l-vot May sostniet li kellha dispjaċir profond għal dan ir-riżultat, telfa bi 391 vot kontra. Id-deputati li l-biraħ ivvutaw kontra l-ftehim għal Brexit jemmnu li l-assigurazzjonijiet legali li kisbet May fl-aħħar taħdidiet mal-Unjoni Ewropea mhumiex biżżejjed. Jekk fil-vot tal-lejla d-deputati jiġħdu l-għażla ta' no deal ma' Brussell, għadha jistgħu jingħataw vot ieħor, it-tielet wieħed, dwar jekk jitolbux lill-Unjoni Ewropea biex itawlu l-proċess ta' Brexit.